Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Teris Komodini Kakija qed tattakka b'mod voċiferu il-mozzjoni li ressaq fil-Parlament il-Partit Nazzjonalista, mozzjoni biex tbiddel avviż legali li jagħti mizzi għalif lil kull min jieħu trattament tal-IVF. Dritt li nata inkluż lil nisa li dan it-trattament ikunu għamluh barra minn xtutna, għaliex il-liġi kif inhi f'pajjiżna ma tippermettihiex. Fil-waqt li qalet li tittama li Adrian Delija jagħti vot ħieles, l-avukat u deputat nazzjonalista innotat kif min mura trattament barra minn Malta ikun għaddej minn sitwazzjoni diffiċli u dik li daħħal il-gvern hija miżura ta' ġustizzja soċjali. F'kummenti ma' Times of Malta indikat li mhix waħedha għalkemm sostniet li tinsab f'minoranza fil-grupp parlamentari. Minoranza ta' deputati li qed jargumentaw favur l-avviż legali u kontra il-mozzjoni ta' Adrian Delija. Kif nista' jien bħala kelliem għax-xogħol inkun kontra miżura li tissalvagwardja s-saħħa tal-ħaddiem, qalet ma' Times of Malta Teris Komodini Kakija. Il-ħadd li għadda Delija kien voċiferu ħafna kontra l-pass li ħall-gvern, ftit tal-jiem wara li għamel ċara l-intenzjoni tiegħu li jimminaħ b'mozzjoni fil-Parlament, iffirmata minn David Aġus u Stephen Spiteri, għaliex skont Delija il-gvern qed jgħin lil min jikser il-liġi meta jgħin lil min jagħmel l-IVF barra l-pajjiż. Iżda Komodini Kakija ma qablitx mal-argument legali, tant li sostniet li l-persuni mejjuna qed jieħdu trattament skont il-liġi tal-pajjiż li jmorru fih. Id-deputat nazzjonalista kompli tiġib aktar argumenti kontra l-ħsieb ta' Adrian Delija li huwa appoġġjat ferm mis-sezzjoni konservattiva tal-Partit Nazzjonalista. Il-pożizzjoni ta' Delija kienet kritikata wkoll mill-Malta Gay Rights Movement li ddeskrivija bħala falsa u diskriminatorja.